Hello l'ilkul ħadd, grazzi ħafna lilek Roberta u t-tim kollu tiegħek tas-skoperta tax-xogħol sabiħ li tagħmlu u grazzi talli ħallejtni ovvjament nagħti t-tislima lkulħadd, nawgura lkulħadd il-festi t-tajba, il-milied it-tajjeb u wkoll is-sena t-tajba lilkom kollha u lill-familji kollha tagħkom. Jalla li s-sena d-dieħla jkollkom iżjed paċi, għena, ferħ u ovvjament iżjed importanti saħħa للكلهات. Grazie. Nawguralkom. Hello, bittijaj ta' skoperta, jena Clayton Patch u jgħat namlilkom din il-video qasir biex nkun nistanawguralkom il-festi t-tajba b'dak kollu li tixtieqalkom. Jalla dawn il-festi ikunu ta' opportunità biex iġibulkom paċi, ferħ u kuntentizza. Il-festi t-tajba. F'dan iż-żmien ta' ċelebrazzjoni u festi, ejja ma ninsewx il-veru sinifikat tal-miliet. Dak li nkunu hemm għal xulxin u ngħinu l-xulxin. Minn qalbi nixtieq nawgura lilkom u l-familji tagħkom miliet ħieni u s-sena ġdida mill-isbaħ, dak kollu li tixtieq qalbkom. Hello, jien Ikem Muħaġġar u minn qalbi nixtieq nawgura lis-segwexi tas-skoperta il-miliet u s-sena t-tajba. Grazzi. Nawguralkom miliet u sena ġdida mimlija paċi u għena. U fuq kollox, kuntentizza. Kuntentizza li s-sibuha biss ġewwa qalbkom. Ma tistgħux issibuha għand xi ħadd jew itijilkom xi ħadd jew in-nies ta' madwarkom u lanqas issibuha f'xi post jew destinazzjoni. Il-kuntentizza qiegħda ġo fina l-koll. Fittxuha, sibuha, iġġieldu għaliha u proteġuha għax hemmhekk biss issibu l-post illi huwa worth it illi tqatta l-kumplament ta' ħajtek ġo fih. Auguri lilkom u l-familja tagħkom kollha.